Malta kienet ikkonfermata fuq quddiem fil-proċess u l-prestazzjoni ta' servizzi tal-e-government dan fost 33 pajjiż li inkludu 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Ir-riżultati ġew ippubblikati f'rapport li nħareġ mill-Kummissjoni Ewropea. Malta għandha l-ogħla persentaġġ fid-disponibilità u l-użu tas-servizzi tal-e-government, hawn kisbet 94.5%. Ir-rapport ħares ukoll lejn l-esperjenza globali billi jivvaluta l-użu bħala appoġġ għajnuna u rispons il-faċilità u l-veloċità tal-użu. Malta ġiet l-ewwel ukoll fl-indikatur globali b'95%, jiġifieri 22 punti perċentwali aktar mill-medja Ewropea. Ir-riżultaw koll li pajjiżna biss għandu punti tajbin fuq l-aspetti kollha ta' trasparenza. Malti ħafna aktar il fuq mill-partiċipanti l-oħra e kif għandha persentaġġ ta' 97% filwaqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 51%. Hemm ukoll indikatur dwar l-abilità tal-gvernijiet li jipprovdu aċċess għas servizzi pubbliċi online lin-negozju u liċ-ċittadini meta dawn ikunu l-bogħod minn pajjiżhom. Hawnhekk għal darb'oħra Malta ġiet l-ewwel bi 88%. Malta tinsab ukoll l-ewwel fid-disponibilità ta' elementi tekniċi li huma meqjusa importanti għad-distribuzzjoni tas servizzi tal-e-government. F'dan il-qasam Malta ġabet 97%. B'reazzjoni għal dawn ir-riżultati pożittivi, is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera qal li riżultati pożittivi bħal dawn jibqgħu jsostnu l-impenn tal-Gvern fl-istrateġija tiegħu għal Malta Diġitali li ġiet imnedija mill-Gvern is-sena li għaddiet.